High-news illum għandu karba ta' ġenituri. Għandhom it-tifel tagħhom għaddej bil-problema ta' droga, però dan jixtieq joħroġ mill-fizzju. Kif ma jistax joħroġ mill-fizzju ta' droga? X'inhu jsir it-tifel tagħhom? it-tifel ilu karriera għaddej fuq problema ta' droga li hija droga sintetika. Li sallum il-ġurnata għadha mhijiex skedata fil-liġi bħala illegali. Minħabba sustanzi differenti li tikkonċerġu fiha. Il-problema li hemm hija illi barra illi hu għandu il-kilba ħin kollu għandna sickness li hu dejjem irid. Jekk hu jgħid jiena illum ħanipprova nissapporti s-sickness, dejjem ikun hemm il-misteru li ieħor ta' min kien hu jixtri minn għandu. Min għand min jixtri, bħalma kulħadd jaf il-flus illum qatt huma biżżejjed li tlaħħaq inti marħebit, mela dan barra li għadek jew fuq il-paga kollha tista' tgħid fuq id-droga, wara jispiċċa jiddejjel. Meta tgħid jiddejjel, jekk dan illum ġie sik u marsa biġa jgħidlu isma' għandi bżonn biċċa 20 euro ħalli jiena nfiq għallum, da ħajtir. X'inhi id-droga? Ħaxixa, pejpa? Is-sintetika hija bħal ħaxixa l-istess, però d-differenza hija illi iħaltulha ħafna tipi differenti ta' mediċini, valenijiet eżatt, mhux mediċina li hija tajba, valenu li normalment jużaw bħala pestiċidi u affarijiet bħal dawn. Illi letteralment il-moħħ kisru il-ħsara li tagħmel lanqas il-ħaxixa direttament ma tagħmlu. Ġenerajtur tal-ittifel jagħmel xi ħaġa ta' barra minn hawn eżempju li għadi. Fl-aħħar żmien it-tifel li għaddej fuq 3 snin. Minn duk il-15 sena. Għandhom il-kondizzjoni tal-paranoja, skizofrenja, meta ngħidlek paranoja, ad eżempju qegħdin nitkellmu dar il-topic m'għandux x'jaqsam xejn it-tifel, jiġi dar jidħol malli jara qed titkellem jiġi aggressiv u qed jaħtfek u jakkużak li titkellem fuq u qed tikkonfofa fuqu. Iddaħħal f'rasu li aħna qegħdin ngħidu fuq jispiċċa jkun aggressiv magħna, jaqbad jgħajjat, jitkellem ħażin, jkisser, jaggredina, anki armi, sikkina ħareġ għal-fumna. Li din kienet waħda mill-effetti li waslet tfal paranoja. Issa, meta nitkellmu bad fuq skizofrenja, każ partikolari li meta darba minnu it-tifel ħareġ minn kamartu, jgħajjat u jibki, għax qed jara ġejjin għalih. Letteralment qed jarhom qegħdin ġejjin għalih biex ngħinu naħdu għalih għax dak-tifel ħajġi msawwad. U beda jgħidilna li hemm qiegħed aħna qed naraw xejn għax quddar qegħdin komdi kwieti u dak-tifel letteralment qed jara n-nies qegħdin ġejjin għalih biex isawtuh. X'inhu jsir issa biex dan it-tifel jieqaf, dan jixtieq jieqaf mid-droga? Jixtieq jieqaf il-problema li qed insibu hija waħda li dawk in-nies li jixtru drogi minn għandhom it-traffikanti mhumiex idaħħluh jieqaf. L-ewwel nett huma dawn huma sħabu stess bażikament li jbigħu il-kbarat il-traffikanti ta' drogi jagħtu supply ta' drogi. L-tfal meta tniedu tfal 18, 20, 22 sena u huma bejn il-ħbieb jispiċċaw ibigħu lil xulxin. Huma users u jitraffikaw fl-istess ħin. Dawn jisibuhom wara l-bib. Jidħlu d-dar għax biskuża li huma ħbib tiegħu. Meta kien hemm żmien li rrid jaqta' marrhom jisabu fuq post tax-xogħol. Għalilna ma jibminix lex il-dar ġast mix-xogħol għad-dar. U kien imorru xogħol jisibu fuq il-post tax-xogħol. Jiġifieri l-problema li t-tifel tagħhom jixtieq joħroġ mill-fizzju tad-droga u ma jistax. Hija jibsa li joħroġ, għax dak kull darba li ħajjieqaf u jgħid jien daqshekk u ħajprofa jissapporti s-sickness, għad hemm il-problema relatata mal-flus ta' meta kienu huma jgħidu jdejnuh għal-droga. Issa meta ngħidu jdejnuh,
Jekk huwa jixtri b'20 €, da qed ipejpu miegħu fl-istess ħin. Mela waqt li qed ipejpu miegħu, huwa qed iħallas għalihom ukoll. Ġifieri barra li qed iħallas għall-ħebib tiegħu, qed iħallas għall-ħebib ta' sħabu wkoll. Wara jiġu jgħidu dak l-20 saru 100. Meta jiġu direttament għal-flus ma jgħidux li huma dejnu b'20, jgħidu aħna għandna neħdu minn għandu 100. Irrid lok il-100. Meta jiġu wara l-bib, it-teddit isir. Mela ħanifqgħu l-bib ta' barra ħanatu xeba lil-nanniet u ħankissru. Aħna mill-ewwel inċemplu l-pulizija. Ma li nisimgħu l-ajjad. Sakemm jaslu l-pulizija, daw jiċċallenġjaw lilna direttament għal-ġlied. Lili personalment, għala missieru. Jien naf illi daw huma l-istess nies li qed jissupplixxu lit-tifel qed jeqirdu lit-tifel, mela diġà emozjonalment indannat għalihom għax daw huma il-kaġun għalfejn it-tifel ma jista' jieqaf qatt. U qed jedduni biex ninżel jiċċallenġjawni għal-ġlied ukoll. Jien, normalment, naqta lura u nistenna l-pulizija ġejjin, però rasħuna għandi laqs kulħadd. Ikun hemm momenti fejn ninżel għalihom ukoll fit-triq u nispiċċaw nagħtu bl-idej. U meta jaslu l-pulizija, huma dejjem jaħarbu jiġru. Meta ngħidulhom lill-pulizija li hemm dak teddid kollu qed jinsulentaw lill-familja, qed jeddu l-familja, li ħajibqgħu jsegħuna, li jridu l-flus minn għandna li ħajjiġu jifqgħu bil ta' barra, ħadd mu jieħu azzjoni ta' xejn f'dal-pajjiż. Ħadd, meta ngħid ħadd, rapporti miljuni. Il-pulizija qatt ma għandhom Le. U tajtom l-identifikazzjonijiet tagħhom barra minn hekk qed ngħidulhom ukoll. Illi dawn mhux tal-li jiġu wara l-bib, tal-li jiġu wkoll armati. Armati bit-teaser gas li huma legali li jkunu f'idejna l-poplu, għax dak suppost l-pulizija biss, altri pulizija u l-istret kif juża, ħasseb wara l-poplu. Barra minn hekk, daw ibijawhom ukoll it-teaser gas. Ġifiet immorru oltre minn hekk, saqtilhom fejn jaħbuhom, fejn qed immeżmumin biex ibijawhom, u ħadd għadu ma azzjoni fuqhom. Daw anki jien mort id-depo tajthom l-identifikazzjoni jien personali tagħhom, għamilt ir-riċerka jien personali fuq dan nies. U tajthom l-informazzjonijiet kollha minn isfel sa fuq id-droga minn fejn tiġi, x'tipi ta' drogi għandhom, ecstasy, coke, kollox tajthom. Però s'issa da għadda diversi xhur. Da barra kienu barratu u ħadd ma kellimhom. Pulizija jafu li. Ilna dawn l-aħħar 3 snin nagħmlu biżibilju ta' rapporti. Sar s'issa? S'issa ma sar xejn. Meta morna anki ġibna l-pulizija kemm il-darba minħabba ġlied li qed ikollna wara l-bib. Għax jiġu bit-teddid, jedduna li ħjefqawna l-bib, għajjat, dan, uħorġu minn hemm. Il-problema bdiet l-ewwel kienu jiġu għat-tifel għax kien ikollu jtihom 20 euro, imma peress li t-tifel il-paga tiegħu jaqbeta fix-xahar ma kienx tillaħħaq minn 20 euro kienu titilgħu il 120, 200, darba minnha ma kien 600 euro tilaħħu l-użura. L-ispiċċa Di għal-bidu kienu jiġu għat-tifel u darba minnhom in-nanniet kemm beżgħu għal 60 euro li għaddu tagħhom dawn il-birkin 60 euro. Minn dak l-għalem, issa saru jafu li, isma' jekk il-tifel mhux kapaċi li jordilna flus, għalli tajn meta ngħidu aħna, għamel għamilna li jagħmlu tajjeb. Ġil-pulizija m'għamlu xejn fuq każ ta' teddid. Xejn, darba jiġu id-dar għax inċablulhom, tara jum ninżalhom il-kaffel għax ma nċablulhom f'żewġ sekondi, żewġ minuti tarahom hemmhekk wara l-bib u jieħdu azzjoni. Pero meta nintervjenu nċab il-pulizija tal-Assa, letteralment ikollok tinżel mir-rapport. Kien jimtu xi ħadd l-istazzjoni ta' kontra drogi ta' kontra Kompli ta' xiri, kemm darba marbu personali. Nżilt ma notx id-drabi li nżilt jien personalment id-depo.
provajt navviċina diversi spetturi li huma relatati fuq id-drogi, jiena tibtiegħi jekk kien miftuħ anki jekk persuna spettur ma jkunx fuq id-drogi kont lest nitkellem miegħu u ntihom l-informazzjonijiet kollha. Ġej dejjem avviċinat mill-pulizija ta' taħt l-ispettur li jkun inkarigat l-ispettur minnu. Intihom l-informazzjonijiet kollha dettaljati bit-telefon numbers fejn joqogħdu, fejn jaħbu saħansitra droga, fejn imorru jiltaqgħu fil-postijiet fejn ibiegħu id-droga. Id-dettalji l-informazzjoni x'karozzi għandhom. Anke ritratti, u anke identifikati l-istess persuni li kienu qegħdin fil-lista tagħhom li kien kellu suspett fuqhom u qalu ħarsbek jistaqsu nisma' dawn il-persuni qed narafhom ngħidhom iva u ngħidilhom min huma. U sfortunatament nilqgħu bir-rapporti, għamilek ir-rapport, issa jmexxu mal-każ u qatt ma sar xejn. Ma rapporti saru Ma nafuk xejn, anzi saħansitra darba minnhom ma li jagħmel rapport, anke r-rapport niżel ħażin mhux qed jikteb ir-report qed dak li hu stess qed jgħidu il-każ ma kienx biss ta' aggressjoni, kien ma it-topic beda is-sustanza tiegħu kienet id-droga li spiċċa li xin talbu għallu ħanara kif nizdilt il-rapport, id-droga ma ġiet msemmija kien u ġibidu l-attenzjoni biex reġej jagħmel il-rapport mill-ġdid imħalla induna x'kieku konna ħallu ħaddej kif titressa akkużi fil-qorti meta il-bażi ta' kollox il-kwistjoni hija droga u ħarressa persuna il-qorti meta m'hemmx dak il-bażi. x'għajnuna sibtu ġifieri issa? Jiena fuq da kollu meta rajt li ħadd ma intervjena u ħadd ma tieħu passi sal dil-ġimgħa stess. Nżilt id-depot biex inkellem l-ispetturi u l-ispetturi qas biss sibthom fuq ix-xogħol. Qed jgħiduli li hemm spetturi wara li hemm 3 kwarti fuq it-telefon, dak l-ispettur li qalu li kien xogħol ma kien xogħol, qalu li hemm spettur ieħor xogħol, l-ispettur ieħor li suppost kien xogħol ma kienx hemm laqqas. Ħadna bidejna vojta, ħarisa bidejna vojta mid-depot, ma kellimna ħadd. Għalli fil-receptionist. Issa, jien kont ħana rikorrejat il-Ministru, xi ħadd qalli jisma' tikkonsidra li tkellem l-Ispettur Sandro li hu sit tal-Union jien għatlu jista' jgħinni għalli prova. Għalli trid inġiblek il-numru tiegħu għatlu iva mela le, ma li għaddil il-numru jieħbad u ċampitlu mill-ewwel. Ispettur Sandro samaħħom imbagħad? Ma li ċampit il-Sandro għalli x'inhu l-każ u qed ngħidu. Għalli meta tista' tiġi għatlu jekk tidri niġillhom stess, għatlu niġillhom stess, għatlu skont il-kumdita tiegħek għalli li għalli tinkwita xejn, għalli jaqbad għalli ma li tispiċċa x-xogħol aqbad u wejja. Jien hekk għamilt. Mort, semani, tkellimt miegħu, lest li jgħinni, għalli lest nibbekkjak, għalli lest li nara kif ħammexxi il-każ tiegħek biex xi ħadd jibda jagħmel xi ħaġa. Għalli għax ma jistax ikun illi f'dal pajjiż għaw drogi iktar milli jeżistu ħwienet tal-pastizi nies li jbigħu. Għaw drogi fl-idej iktar milli ssib tixtri l-pastizi, kull tip ta' droga issejba fejn trid. Onestament tifna l-battalja, l-pajjiż li fil-battalja kontra droga, dik li ġaranu mill-ġurnata. Letteralment fejn trid. Postijiet għal-bandli illi suppost huma postijiet il-kreattivi għat-tfal. 3 kwarti minnhom jintużaw għat-teħid u għal biex imorru jpejpu il-ħaxixa ġo fihom u sintetik u għal-meeting place ta' ħafna żgħażagħ. Etajiet jibdew varjaw minn 12 sena sa 18 u anki jikbar, ġoda l-postijiet kulħadd ibejjeb hemmhekk. Letteralment il-ġenituri ma jmorrux bit-tfal f'dal-postijiet minħabba dis-sitwazzjoni għax kulħadd jaf bihom u daw jinsabu ħafna minnhom viċin l-asas tal-pulizija fid-distretti. Jiġifieri ma nafx fejn tista' tasal iktar. Illi f'dal pajjiż missejna jekk dal-mod. U ħadd ma jieħu azzjoni. Jien ma naħsibx illi il-Ministru għandu nirrikorri għandu dal-problemi għax il-Ministru għal-bniedem li jilleġisla il-liġi u jgħat id-direzzjoni l-Pulizija, mhux il-bniedem
Nitmur għandu l-informazzjoni biex il-pulizija taġixxi, il-pulizija għandha tkun li taġixxi għandha s-setat tal-liġi kollha li taġixxi fuq dawn l-affarijiet, fuq din kriminalità. Mhuwiex sewwa li għandna tfal tagħna llum jinsabu f'din sitwazzjoni. Jiena nikbillu meta nara tfal żgħar li ħajkunu l-ġenerazzjoni tagħna ħajtilgħu se jsibu għar li jeżistillum. U tfal tal-lum nfakkar lil kulħadd li se tkun dik il-ġenerazzjoni illi għadha petada ħajkollhom il-pajjiż imexxu huma. Li jekk illum daw għandhom din problema kbira hekk jirrovinaw moħħhom dak teħid ta' droga, mela meta jaslu biex imexxu x'se jagħmlu daw? X'riżultati pożittivi jistgħu joħorġu għal dal-pajjiż? Jista' jkun hemm imħuħ tajba meta llum qed ikissruhom bit-teħid ta' droga, meta għandna tfal mill-età ta' 12 għal 16 sena jennaj għandna 90% li missew jew ma' drogi jew ma' alkohol. Daqshekk hija l-problema kbira llum. Għaw xi ħadd li jista' jasal jaġixxi jibdew jikkontrollaw għal xejn jgħidulna qabdu 70 kilo. Ma' 70 kilo li jaqbdu ikkunu daħlu d-doppju tagħhom fis-suq. Kulħadd jaf illi meta tiġi konserni qatt ma jaqsmuha f'darba, jaqsmuha fit-tlieta u f'erba' biex qed tinqabad waħda jaslu tlieta wara. Mela llum qegħdin ngħidu illi l-battalja diġà mitlufa minflok naqtaw qalbna. Ejja ħanibdew nagħmlu veru xi ħaġa bis-serjetà u n-nies illi suppost qegħdin hemmhekk biex jieħdu ħsieb lil dal-pajjiż u żamma tal-ordni jagħmlu xogħolhom fl-aħħar mill-aħħar daw għalhekk qegħdin hemmhekk imħassib bit-taxxi tagħna. Għalma huwa minn fuq sistem dal-pajjiż. Kulħadd jerfa' r-responsabbilità tiegħu. Jipproteġu lilna li qed nippruvaw nagħmlu xi ħaġa kontra dan nies kriminali li ħadd ma jrid jaħdem, kulħadd irid il-flus, kollha b'nisba' karozzi u kulħadd jixxala minn fuq dar id-droga u minn fuq dar l-isfreġu taż-żgħażagħ tagħna u tat-tfal tagħna. L-appell tagħkom issa xi huma? L-appell tagħna huwa biex insibu widen lill-awtorità jgħinuna jiftħulna l-bibien u meta mmorru nirrapportaw jekk joġobhom aħna ġenituri qegħdin vittmi barra l-tifel tagħna mhix qed huwa vittma it-tifel tagħna x'it-tifel tagħna marħa droga għax li ukoll għalkemm ilhom ġie vittma tista' sattajt bullies mafja li jew fit-triq għax jixtieq jieqaf mill-vizzju ilma mhux qed iħallu għax ikollu imdawwar b'dawn in-nies jiġu warajh, però at least insibu nara kooperazzjoni u għajnuna mill-ġustizzja u minn ċertu postijiet oħra li jitrattaw social cases. Nifhem il-batija li qed jgħaddu dawn il-ġenituri, appell l-awtoritajiet u l-ġustizzja Maltija biex jagħtu widen ukoll tal-rapport li qed jagħmlu u ta' dawn il-każi realment serji